Fil-qorti komplet il-kumpilazzjoni tax-Xhieda fil-każ taż-żewġ Suldati, Lauren Xikluna ta' 22 sena u Francesco Fenek ta' 21 sena, akkużati bil-qtil tal-Asana Kiser Sulejman ta' 42 sena mill-Kosta tal-Lavorju. L-uffiċjal tal-Korp tal-Pulizija Matthew Tonna, stazzjonat fid-Dipartiment tat-Teknoloġija tal-Informazzjoni, qal li dakinhar tal-qtil fuq in-numru 112 waslulhom 6 telefonati differenti ta' nies jirrappurtaw li raw persuna mal-art. Xed ukoll rappreżentant tal-kumpanija Cambrian Sons fejn kien jaħdem l-Asana Kiser Sulejman. Qal li kien ħaddiem ieħor li ċempel il-kumpanija u qalilhom li Kiser Sulejman kien involut f'inċident u telef ħajtu. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Kitarno. Kid Gravina ta' 38 sena mill-Furjana intbat 6 xhur ħabs wara li kiser il-kundizzjonijiet brabta mal-ħelsien mill-arrest. L-Ispettur Xikluna qal li naqas milli jiffirma fl-assa għal xarejn. F'April li għadda tressaq il-qorti akkużat li seraq mid-dar Tommu u ħarab minn taħt il-kustodja tal-Pulizija. Huwa kien ingħata l-ħelsien mill-arrest bil-kundizzjoni li jiffirma fl-assa. Iżda l-ġimgħa filgħodu tressaq il-qorti wara naqas milli jiffirma fl-assa mill-21 Ottubru. Il-Maġistrat Claire ta' Frazzambit ordnat sabiex ir-Raġel isegwi ordni ta' trattament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.